Kelma kuljum boqxix, din il-kelma tintuża ħafna b'mod metaforiku u tirreferi għal flus. Hekk ngħidu li jrid ikollok il-boqxix biex tagħmel il-kapriċċi. Għal xi ħadd li ma jkollux ġieto flus ngħidu li ma fih boqxix. Din il-kelma tintuża wkoll għal gerżuma tal-ikel esofagu tal-annimali u xi drobi anke tan-nies. Hekk ngħidu li weħlitlu biċċa għadma fil-boqxix u kien għandu vaga. Boqxix kienet għodda wkoll li tintużaw mill-buttara u l-mastru daxxi. Isa xafra biex iqaxxru l-injam. Anke l-iskarpa kellu l-boqxix tiegħu, xafra biex iqaxxer il-ġilda ta' żraben u l-qijan ta' żraben. Din il-kelma aktar ġejja mill-arbi, baqxix li hija forma dialettali għal flus. Kelma kuljum, boqxix. Miġġublilek minn APS Bank.